Illi sara sieħa fuq il-pittura. Illum fadal li l-ħar il-tokki. U dak is-seba' importanti. Jien ma rridx niġi. Tiġi bil-forsi. Le, Tawwal xi silak miegħi, tiġi jkollok. Immorru, żgur immorru. Sajja kopru niklu. l-għanna konna sabiħa. Għal dik l-istatu konna sabiħa. Int, toqgħod attent, qis li ma tgħid xejn. Iġmil ta' dan. L-għallu vera. Beza. U xiex it-tibza. Illi sabiħa din l-istatwa. L-għallu għara dik-pintura. L-għal xara. Le xejn. Marija, ejja nagħti l-istatwa. Iġmil. Ma naħroġ bit-niktar ta' Luċċali. Kella luċċali imma. Anka jirrajtu ta' Żgur. skur. Anka jirrajtu. Saba naffer luċċali. ċerti, ma nkollu kienu luċċali. ċerta. Ġabba nawfi. Edmenet. Mux importanti. Ejdu naf. Xekku tamlu. Aħna, vaganza għadinaw. Vaganza. Għadu tu biex il-mwana zgur. Ija. Ija. Taħħa ġibni ġur il-bakru. Kif jisajku? Kalla għalejk le. Biex ma tiċċaqalkux. Għax inkella sigriet se jiġri jobbat. Ma nerġax immorru dik il-vaganza ta'? Le, skur. Għattilkom jem biex ma marrux. Emmen, tibża wisq. Tibza, ma kellna għal-ġun tal-kol. Ma jibża wisq. Le, jibda vera. L-ikel. Frikatu xkieke. Għawda ħafna d-dar. Tie.